joffrilna bħala spiritwalità ta' komunjoni hija li nifmu l-ħaġa li ħaddieħor fil-Knisja huwa biċċa minni. Ħaddieħor huwa biċċa minni u naħseb li din ir-riflessjoni tal-Papa nistgħu nifhmuha jekk aħna nifhmu daqsxejn dak li jgħidilna San Pawl fl-ewwel ittra tiegħu il-Korintin kapitlu 12 vers 12 sa 26. Naqrawhom flimkien. Bħalma l-ġisem wieħed u fih ħafna membri u l-membri kollha tal-ġisem għad li huma ħafna jagħmlu ġisem wieħed, hekk ukoll Kristu. Għax aħna wkoll il-koll mamdin fi spirtu wieħed biex nagħmlu ġisem wieħed, sow Lut, sow Griegi, sow il-sira, sow ħielsa, u l-koll xrobna minn spirtu wieħed. Issa l-ġisem mhux membru wieħed imma magħmul minn ħafna membri. Kieku s-siq kellha tgħid la darba minix lit jien minix biċċa mill-ġisem, daqshekk mhijiex parti mill-ġisem. U kieku l-widna kellha tgħid la darba minix lajn jien minix biċċa mill-ġisem, ma jkunx ifisser daqshekk li jien mhijiex biċċa mill-ġisem. Kieku l-ġisem kollu kien għajn, fejn kien ikun is-smieħ? U kieku kien kollu smieħ fejn kien ikun ix-xam? Iżda qiegħed il-membri fil-ġisem kull wieħed f'postu, kif oġbuh. Kieku kollha kellhom ikunu membru wieħed fejn hu l-ġisem. Imma ħafna iva huma l-membri, iżda wieħed hu l-ġisem. L-għajn ma tistax tkun lit. L-għajn ma tistax tgħid lil-lit jien m'għandix bżonnok. Anqas ir-ras ma tgħid is-saqajn m'għandix bżonnkom. Mhux hekk biss, imma l-membri tal-ġisem li jidhru l-aktar dgħajfa huma l-aktar meħtieġa. U dawk li nqisu bl-inqas ġieħ fil-ġisem lil dawk l-aktar li nieħdu ħsiebhom, u l-dawk li m'għandhomx ġmiel inlibsuhom b'aktar ġmiel, għax il-membri sbieħ m'għandhom bżonn xejn. Alla imma bena l-ġisem b'mod li żejjen b'aktar ġieħ lil dawk li jeħtieġuh l-aktar. B'hekk ma jkunx hemm firda fil-ġisem, imma l-membri kollha jaħsbu f'xulxin. Jekk membru jbati, ibatu l-koll miegħu. Jekk membru jingħata ġieħ, jifirħu il-koll miegħu. Eżisti din is-silta vera turina xiġifieri li ħaddieħor huwa parti minni. San Pawl jagħmilha ċara. Għajnejk tista' tgħid li mhix parti minn ġismek, saqajk tista' tgħid li mhix parti minn ġismek, imma għajnejk mhix saqajk u saqajk mhumiex għajnejk. U saqajk mhix ġismek kollu u għajnejk mhux ġismek kollu. Imma kollha parti minn ġismek u jinteressak minn għajnejk. Eżisti, aħna hekk bħalma l-ġisem u ħaġa waħda, l-Ispirtu Santu lilna jaqadna flimkien u aħna parti minn xulxin. Ħaddieħor fil-Knisja huwa biċċa minnek, mela kif ma nagħtux każ ta' xulxin eżisti fil-Knisja? Xi skandlu nkunu jekk ma nagħtux każ ta' xulxin. Xi skandlu nkunu jekk ma nagħtux każ tal-iktar membri dgħajfa kif jgħid San Pawl tal-ġisem. Xi skandlu nkunu eżisti jekk fil-Knisja noħolqu l-klikek u l-elitiżmu. Li minnu hemm minnu first class u hemm minnu second class u third class u forsi hemm minnu maqtuħ. Skandlu dak eżistijej. Nittradixxu l-Kristu nkunu qegħdin aħna fi żminijietna. Jekk fil-Knisja nippermettu li jiġru dawn affarijiet huma kontra t-tagħlim ta' Kristu, kontra l-Vanġelu, kontra l-komunjoni tagħna f'Alla Trinità, kontra dak li aħna nemmnu nisqarru. Kull nhar taħat fil-kredu. Fil-Knisja eżisti m'hemmx post tal-elitiżmu, ma jeżistix, mhijiex il-Knisja, bżonn purifikazzjoni fejn jeżistu daw l-affarijiet bibtijaj. Irridu nieħdu ħsieb l-aktar membri dgħajfa, għax dawk huma parti minni. U rridu noħorġu minn dan l-egoizmu tagħna bibtijaj. Irridu nifhmu ħaddieħor huwa parti minni. U jeħtieġ nitolbu din il-grazzja tax mhijiex faċli. Mhijiex faċli. Mhux biex noqogħdu nilħqu salib xulxin ta' aħna parti mezz dejdak parti minni, biex noqgħod inkun naf fuq ħansektek fuqu. Mhux dak li qegħdin ngħidu, imma li jinteressani bis-serjetà u kemm ir-realtà li tweġġalni meta ntqa' magħha u kemm hijiex ġusta. Meta jiġi xi ħadd fil-Knisja li jkun ilu ma jidħol il-Knisja u ssib in-nies tal-Knisja stess jgħidu fuqu, mara minn ġiellu, mara minn daħalu, laqqas tilqaq toħroġ mill-bib tal-Knisja li ma tibdax tgħid fuq ħaddieħor, mhux li kont tibla lsinek. B'dak il-moment. Kif jista' jkun eżisti? Dak parti minnek u inti jekk kellek parti minn ġismek marida u fiq qed ma tifraħx.
X'tifraħ tifraħ għadek laqqas bistara dan għomja nkunu meta nagħmlu hekk bibtijaj. Għomja. U jeħtieġ nikkonvertu, nibdlu l-qalb tagħna, nibdluha u nħossu għal xulxin u nifirħu meta xi ħadd idur lejn Alla, mhux ngħidu fuq u naqlawlu l-passat tiegħu. Nifirħu eżistijaj. Dak parti minnek, tirrealizzali parti minnek. Ħaġa oħra li Ġwanni Pawlu t-tieni insisti fuqha hija din f'din l-ispiritualità ta' komunjoni li wejdinna. Id-dun ta' ħaddieħor huwa rigal ta' Alla lija u di jeħtieġ li nifhmuha. Għax jekk ma nifhmux din inħallu lejra tbejjed qalbna u nħallu lejra tkissirna u ejra insibu kemm trid. Kemm trid anke fil-Knisja nsibuha lejra. Fil-Knisja qed ngħid laqda ta' bejnietna dejjem x'tifhmuni tajjeb. Il-komunjoni fl-laqda ta' bejnietna. Iva, lejra tidħol anke fil-Knisja, anke fl-insara. Lejra teżisti u lejra kisret ħafna affarijiet fil-Knisja u lejra tkisser affarijiet fil-Knisja. U permettu li ngħid eżisti, ħadd ma jħu għalih. Lejra fil-Knisja hija għar minn ejra faqdiet oħrajn li mhumiex tal-Knisja. Faqdiet huma x'inhuma. Lejra għax ħafna drabi lejra tagħna l-insara mhu speċjali ta' nies impenjati fil-Knisja naħbuha wara affarijiet qaddisa u ninqdew b'dak li jusagru tajjeb u warajh naħbu lejra tagħna. U jeħtieġ li naffrontaw il-verità ħalli nfiqu eżistijaj, ħalli nkunu Knisja sabiħa, ħalli nkunu dak li Ġesu jridna nkunu, ħalli nkunu s-natu xhieda eżistijaj. Imma din ir-realtà li jeħtieġ ninżaw il-maskri u ma ninqdewx b'dak li hu ta' Alla biex nipproġettaw lilna nfusna u lejra li jista' jkun hemm ġewwa fina eżistijaj. Kemm faċilment ngħiru għal doni ta' xulxin fil-Knisja u nkissru lil xulxin, inkissru ministeri, doni karizmi li Alla jkun qed jagħti l-Knisja tiegħu u frott ta' lejra nkissruhom. Billi ngħidu kontra ħaddieħor li forsi qed jipprova jagħmel xi ħaġa tajba, anke jekk jiżbalja, xi ħadd għadu qed jibda ħallih jiżbalja, iftaħlu għajnejh ħejnu s-sapportijah, mhux tgħira lih, kun int l-għajnuna tiegħu anzi, fejn taraħ dajjef, għad s-sapport li għandu bżonn. Però d-duni jeżistijaj biex ma nħallux li lejra taħkem il-qalb tagħna x'lejra nsibuha fil-qalb tagħna l-kwalta. Jeħtieġ li nkunu nafu kif inħarsu lejn it-talenti li Alla jagħti. Kull don li Alla jagħti mhuwiex għall-persuna. Qatt tirrealizzajt li meta tejra l-persuna enta d-don li għandha, inta tejra l-Alla. Għal Alla tejr int. Għal Alla. Għax dak id-don laqqasu tagħha, laqqasu tiegħu. ċej minn Alla dak, mela xi tittejra għalih. U ħafna drabi naħseb jien nispiċċaw ngħiru għal xulxin għaliex lanqas id-doni li aħna nkunu rċevejna ma narawhom ġejjin minn Alla, naħsbu li ġejjin minna nfusna. U għalhekk nitlu f'pika ma' ħaddieħor għaliex kieku inti temmel li d-don li għandek int ġej minn Alla, vera ġej minn Alla ta' mhux għamiltu tiegħek dak id-don, tibqa' taraf li ġej minn Alla. Allura tifraħ li ħaddieħor li lejn taħdon differenti li forsi fajnik jidher aħjar jew li dawn huma kollha ħmerijiet tagħna, jekk hux aħjar jew x'id-doni huma kollha ta' Alla u jagħtihom kif iridu kif joġob lilu. Imma tifraħ jekk dak ġej minn Alla huwa l-istess Alla li inti tadura. Allura l-istess Kristu li tadura hemm fil-moviment tiegħek mhuwiex l-istess Ġesu li ħadd toħri jadura fil-moviment li jattendi fieħu. U Kristu li huwa adurat u ċelebrat fil-Knisja fil-parroċċja tiegħek mhux l-istess wieħed li hu Kristu adorat fil-parroċċja l-oħra. Fejn tidħol lejra eżistijaj, hemm l-element uman u hemm ix-xitan imdaħħal fin-nofs ukoll li jaħdem fuq lejra tagħna, li kapaċi jwassal biex jikisser dak li Alla jagħmel u noqogħdu attenti ta'. Jeħtieġ li noqogħdu attenti li ma nsibux lil nfusna li frott ta' lejra nkunu qed noħduha kontra Alla. Noqogħdu attenti li ma nsibux lil nfusna qed noħduha kontra Alla. Għax meta ngħiru għad-doni ta' xulxin u naslu biex inkissru xulxin, kontra Alla nkunu din noħduha qabel ma nkunu noħduha mal-bniedem. U jeħtieġ noqogħdu ħafna attenti. Ovvjament jekk hemm xi ħadd li qed jira lik fil-Knisja, fil-dan il-komunjoni tiegħek fil-laqda ta' bejnietek. Għadru, jekk inti qed tbati inġustizzja minħabba xi jgħira, vera nitolbok minn qalbi għadir il-persuna qed tira lik għax lejra iġġiel il-minjejr ibati immens, m'għandux paċi f'qalbu minjejr.
Il-Vanġiri jgħidilna ma speċjali skont Mattew li Ġesu